Il-ġimgħa filgħodu fil-Palazz ta' Sant'Anton tnediet is-17-IL l-edizzjoni tal-kampanja BOV Piggy Bank b'risq l-Istrina. Kampanja li mhux biss għandha lan li jinġabru l-flus għal Malta Community Chest Fund, iżda għandha wkoll lan li tiżra sens ta' solidarjetà u altruiżmu fost it-tfal. Din is-sena l-karus tradizzjonali tal-Istrina se jkun magħmul mill-kartun u se jkollu stampati fuq u tpinġijiet magħmula mit-tfal tal-iskola. Mal-wieħed u design tifel u tifla ħadu sem f'kompetizzjoni ta' tpinġija għal din il-kampanja u ntażlu 3 tpinġijiet għall-Piggy Banks. Il-President ta' Malta, Dr. George Vella, appella sabiex inkomplu nsostnu l-valur tas-solidarjetà u sabiex ma nagħtux biss biex nirċievu, iżda naraw li nkunu ta' spalla ma' kull min jiġi fil-bżonn. Ħankun onest, jiena mhux tant kemm kull tifel u tifla jagħti, iktar sens li huma jiddeċidu li jverdu jikkontribwixxu għal dak il-Community Chest Fund li għalihom forsi ma tantx jifhmuh, però li xorta da pitada jgħidu isma' jiena għal dak il-fond kont ikkontribwejt. U jiena sib li din hija l-edukazzjoni li rridu nagħmlu għal dik li hija l-karità kollettiva u anonima fl-istess ħin. L-għan ta' dawn il-Piggy Banks huwa sabiex iħeġġu l-tfal ifadlu l-flus fil-karus sabiex bil-flus miġbura tkun tista' tingħata għajnuna lil minnu fil-bżonn u jirrikorri għas-sosten tal-Fondazzjoni tal-Malta Community Chest Fund. Il-kap eżekuttiv tal-Bank of Valletta Charles Zoppardi iddeskriva l-kampanja bħala eżempju perfett ta' kif il-ħafna jingħaqdu biex jgħinu. Intant, wara li fl-aħħar jiem kienet qed tiġi diskussa l-possibilità li ssir il-funrun forma ta' mixja fil-lokalitajiet, ġie deċiż li l-edizzjoni ta' din is-sena ma ssirx. Dan wara diskussjonijiet mal-awtoritajiet tas-saħħa.